L-Awċin hemm bżonn li jkollhom ir-ridni f'idejhom permezz tal-ħolqien ta' Kunsill Reġjonali. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrandelija preferenza l pjan tal-Gvern li tinħolq awtorità oħra l-Għawdex biex jeħles milli jagħmel l-infurzar u fir-realtà ipoġġi dan fih dan awtorità li m'għandha l-ebda saħħa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li wara l-2013 il-Gvern kien neżżal il-Ministeru ta' Għawdex mis-saħħa li kellu f'numru ta' setturi, inkluż l-edukazzjoni u s-saħħa, u rajna wedit li suppost kellhom isiru fl-aħħar snin iżda baqgħu fuq l-iskaffa. Il-Partit Nazzjonalista minflok qed jipproponi mod ieħor fejn qiegħed jinsisti li jinħoloq Kunsill Reġjonali għall-Għawdex, kunsill li jkun elett għall-Awċin b'finanzi adekwati għall-Awċin u li jkun jista' jaħdem u jatwa dak il-kunsill jiddeċiedi li hu meħtieġ għall-Awċin. Dan minflok l-awtorità li tkun taħt il-Ministru għall-Għawdex biss. Entità aħjar illi tkun eletta direttament mill-Awċin u mhux magħżula mill-Ministru wieħed li kollha poteri eżekuttivi dwar dak kollu li jolqot lill-Għawdex u l-iżvilupp tiegħu. Jidrandelija għalaq billi tenna li l-Gvern se joħloq awtorità kontrollata minnu biex tagħmel l-infurzar u biex hu qatt ma jidher ħażin. Il-Gvern qed jipproponi biss għall-Għawdex illi jkrea awtorità kontrollata minnu biex tagħmel l-enforcement. Ħalli ma jidhirx ikraħ il-Gvern imma tidher kera l-awtorità. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrandelija din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm id-deputati Awċin Fredrika Zoppardi, Martes Portelli, Chris Said u David Stellini.